Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti li ssir ġustizzja politika. Issa huwa l-mument li jkollna paġna ġdida għal pajjiżna. Kien dan is-sentiment komuni li esprimew iż-żewġ deputati nazzjonalisti Terris Komodini Kakija u Beppe Fenekadami f'konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għall-arresti li seħħew fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Il-kelliem għall-governanza tajba Terris Komodini Kakija qalt li dak li seħħ is-sibt kellu konsegwenzi serji fejn pajjiżna ilu 5 snin jipprova jimxi l quddiem minħabba l-impunità illi kisret ir-reputazzjoni ta' Malta. Impunità bbażata fuq l-ħtif tal-istituzzjonijiet. Bħala oppożizzjoni se nibqgħu hemm sabiex naraw li s-sinifikat ta' dan il-pass żgħir legali jissarraf pass sinifikanti anki għal pajjiżna. Pass sinifikanti għal governanza xirqa ta' pajjiżna. Il-ħaddiema u n-negozjanti f'pajjiżna ma għandhomx ikomplu jbatu in-negliġenza u s-serq ta' dawk protetti mill-gvern. Hija qalt li kull ftit informazzjoni li qed toħroġ qed tkompli tikxef l-qbut illi hemm fil-Gvern Laburista, gvern illi għadu qed jipproteġi lil dawn il-persuni maħtura f'karigi pubbliċi. Minħa tiegħu il-kelliem responsabbli mill-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Beppe Fenekadami qal li dak li seħħ is-sibt huwa biss pass żgħir biex issir ġustizzja. Huwa qal li pajjiżna għandu Prim Ministru li qed jibqa' jiddefendi lilu nnifsu billi jgħid li dak li ġara ma seħħx meta huwa kien parti mill-gvern. Iżda dan mhuwiex minnu għax qabela huwa kontinwazzjoni ta' Joseph Muscat. Beppe Fenekadami saħaq li l-Partit Laburista qed jagħti l-impressjoni li dawn ma seħħewx taħt Gvern Laburista. Iżda din hija wkoll gidba għax l-ewwel inkjesta tirrigwardja l-beħ tal-passaporti, idea proposta mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. U dan kollu huwa qal li dan huwa l-mument fejn pajjiżna jeħtieġ paġna ġdida li jista' joffriha biss il-Partit Nazzjonalista. Issa huwa il-mument illi niftħu paġna ġdida għal pajjiżna. Paġna ġdida li tkun tfisser illi issir ġustizzja, paġna ġdida tfisser illi l-kriminalità u l-korrotti ma jibqgħux jiġu protetti. Marija Franca Lanza, Annet News.